Kooperativa hija assoċjazzjoni ta' persuni li naqdu b'mod volontarju biex jilħu uħtġijiet ekonomiċi, soċjali u kulturali li jkunu komuni għal kull membru. Gvern ġdijt tal-fiduċa imesċi biex ikollna l-ewel bank kooperativ u għalek għandu jinħolo il-qafas infrastrutturali u leġizlatif biex dan ikun possibli. Dan għalu l-mexej laburista Josef Muscat waqt zjara li għamil fil-bord tal-kooperativi fl-uffiċini tal-Belt Valletta. Il-banek kooperativi u maħluq għamil mill kooperativi stess blan li dawn ikunu jistaw jiproteġu l-interessi ekonomiċi taħħom. Barra minn pajjiżna dawn il-banek kienu b'saħħitom anke fi zminijiet ta' problemi ekonomiċi kbar. Josef Muscat fil-wat li nkomplu l fuq livell privat u kollin ħajru zvilupp ġdit ta' kooperattivi fiċ ċivir esperiment li kien diġa beda jsir fl-1993 u li jħeħtieġ li jissaħħa. Joseph Muscat għalli jieħtieċ l-istat joħloq l-ambjent ideali sabiex tiġi saħħa aktar good governance fost il kooperativi U li s sforz qawwi biex jiġi promoss il-mudell ta' kooperativi fost it-tfal u l-istudenti bl-inizjattiva Scoops. Tkellimna mal-President tal kooperativa Wilfred Kennelly li fakkar li din hija sena internazzjonali tal kooperativi mażula mill-ġnus maquda bit-tema intrapriżi kooperattivi li jibnu din ħjar. Kooperattivi jibnu din jaħjar u għahna nemnu għadin għalli i kooperativi għandhom fjom eh, il-kunċetti il, il ta' solidarita' soċjali, għandhom il-kunċetti ta', ta demokrazija, u nisċiq unaraw aktar kooperativi, u li nisċiq unaraw u koll kooperativi eżistenti li kunu demi fitxu biex il-prinċipi li fuqom u għabbazati il-kooperativi jissaxu. U ma' propju dawn l-ideali u il-prinċipi li għandhom u għall-evoluzzjoni fil-moviment kooperativ pajizna. Kenna laqa l-lum kordjali fejn il-Partit Laburista diskuta mal-bord tal kooperativi kif l-ideoloġija li wara it-twaqqif tal huwa simili ħafna għal dak li jemmen fih il-Partit Laburista.